Mela, aħna bdejna billi tajna xi karti bl-kriterja li tfal l-istudenti tagħna fejn kellhom ukoll website li setgħu jidħlu fuqha flimkien mal-ġenituri tagħhom sabiex ikollhom iktar informazzjoni fuq il-proġetti u informajnihom kwieni biex huma jilħqu jibdew jaħsbu jippjanaw fuq liema suġġett kienu se jittekeljaw il-proġett tagħhom. Kellhom diversi ġimgħat ċans jaħsbu hawnhekk sa dan it-tant flimkien mal-għalliema ta' klassi l-oħra u bl-għajnuna tal-SMT organizzajna 3 outings għall-istess postijiet li kienu kellhom x'jaqsmu l-proġett tal-istudju soċjali, pereżempju l-imdina, il-birgu jew nkella l-akwakultura ġewwa San Luċjan biex jekk forsi xi tfal xi raġuni oħra ma setgħux imorru flimkien mal-familjari, konna aħna stess tal-iskola li ħadnihom f'dan il-post partikolari fejn ovvjament rawħu aktar l-informazzjoni bajnejhom staw jesperjenzaw u jifhmu aktar. Apparti minn hekk, mbagħad anke ġieli jagħmlu xi kitba kreattiva relatata mal-post u mal-outing li aħna konna ħadnihom. It-tfal bdew iktar jippjanaw aħjar u jkunu lesti fuq liema topic se jinteressahom aktar u li xtaqu jiktbu fuqhom. Wara li tlestew il-proġetti, kellhom żmien sew tajjeb biex ilestuh u jippreparaw ruhom, aħna bdejna naħsbu biex intuhom il-marka li kellha tkun parti mill-eżami ta' nofs is-sena tagħhom mix-xogħol tagħhom u l-marka ġiet ingħatat fuq l-ammont ta' riċerka li għamlu, kemm urew ħeġġa biex jiġbru l-informazzjoni. L-informazzjoni nġabret minn postijiet differenti bħal pereżempju kunsilli lokali, websites, kodba minn ċertu referenzi. Uħut mit-tfal anke ħadu ritratti huma stess flimkien mal-ġenituri tagħhom tal-postijiet li żaru jew inkella konna ħadna ritratti aħna matul l-outings. U wara dan kollu kellna xi ħadd mill-SMT preżenti fil-klassi kull student jew studenta ingħataw madwar 10 minuti biex huma jitkellmu jagħtu l-kontribut tagħhom fuq ix-xogħol li kienu ġabru huma stess. Bekk aħna se naraw l-involviment tal-istudenti fil-proġett tagħhom. Kien hemm insemma li kellu l-għajnuna mill-ġenituri jew xi ħbieb u hekk, però huma kienu qed juru biċ-ċar li ħadu sehem ipparteċipaw f'din ir-riċerka u li kienu huma stess li jinvolvew ruhom biex jisibu aktar informazzjoni u talmu ħafna affarijiet uħud mill-istudenti li huma minn ħalaxa stess hekk il-maġġoranza tagħhom saru jafu ċertu affarijiet li ma kunux jafu dwarhom fuq ħalaxa. Allura uraw inizjattiva u interessaw ħafna aktar ruhom. Naħseb il-marka involvewit dwar dawn l-affarijiet kollha.